Għaliex il-mozzjoni ta' sfiduċja kontra Joe Cassar għandha titressaq. Dan huwa t-titlu magħżul minn Franco De Bono għall-artiklu li kiteb fuq il-blog tiegħu. De Bono jieħu l-ispunt tal-artiklu tiegħu minn mozzjoni ta' sfiduċja oħra, dik li kienet resqet fil-konfront ta' Carm Mifsud Bonnici. Jikteb li l-kliem li qed jintqal issa dwar riformi fil-qasam tal-ġustizzja jikkonferma li l-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar għandha titressaq. De Bono jfakkar li Carm Mifsud Bonnici kien ilu fil-Ministeru tal-Ġustizzja għal 9 snin sħaħ iżda ma irnexxilu xi jwettaq riformi kruċjali. Iżid illi kellu jkun huwa bħala backbencher illi jimbotta biex jidħlu ċerta tibdil fil-qasam tal-ġustizzja waqt li l-Prim Ministru Lawrence DCG Gonzi baqa' jiddefendi sal-aħħar lil Mifsud Bonnici. Waqt li jgħid li jibqa' jisħaq li jagħmel sew meta vvota favur il-mozzjoni biex Mifsud Bonnici jitneħħa minn Ministru, Franco De Bono jkompli li jittort tal-problemi irdu jinġarru mill-Prim Ministru minħabba l-għażliet ħżiena tiegħu ta' ministri u l-appoġġ li qed jibqa' jagħtihom minkejja l-inkompetenza tagħhom. De Bono jkompli jakkuża lill-Prim Ministru li bl-appoġġ tiegħu lil Mifsud Bonnici huwa wkoll kien qed jimblokka r-riformi illi tant kien hemm bżonn fil-qasam tal-ġustizzja. Franco De Bono jżid li kellhom jgħaddu 3 xhur minn wara li Mifsud Bonnici tneħħa minn Ministru biex il-Gvern beda jitkellem dwar riformi fil-ġustizzja, anke jekk issa qed jinsterqu l-idejat tiegħu mill-mozzjoni li kien ressaq f'Novembru tas-sena l-oħra. Dak li qiegħed jiġri fil-qasam tal-ġustizzja 3 xhur wara li Carm Mifsud Bonnici tneħħa minn Ministru, jikkonkludi De Bono jfisser li l-problemi fil-qasam tas-saħħa jistgħu jibdew jiġu solvuti biss jekk jitneħħa Joe Cassar minn Ministru. Ir-regola hija li l-problemi ma jistgħux jkunu solvuti mill-bniedem illi ħoloqhom fl-ewwel post. Franco De Bono jisħaq li Joe Cassar irid jerfa' r-responsabilità politika għal problemi illi ħoloq.